Zach Schembri, student tal-Junior College, jemmen li d-dinja tad-daqqa ta' ħarta lill-komunikazzjoni bejn il-bnedmin. Iktar faċli bil-mobile fidejk billi tipprova tikkomunika ma' ħaddieħor. Il-proġett li ħareġ bih Zach u 3 minn sħabu jittanta joħroġ mill-qoxra lil min jitħajjar jilgħab il-logħba tal-karti biex jikkomunika. Deċidejna nagħmlu din l-logħba tal-karti sabiex ngħinu n-nies jissoċjalizzaw iktar u jkunu iktar soċjali ma' ħaddieħor. Il-proġett jaqa' taħt il-programm Junior Achievers Program u jgħod tal-proġett ta' Systems of Knowledge. Aħna bdejna mill-aħħar ta' Settembru tas-sena l-oħra u lestejnihom madwar xahar u nofs ilu. X'in il-biża' li n-nies toħroġ minn qoxrità? In-nies isiru iktar extrovert għaliex hemm jisa biża' kbira ta' public speaking, in-nies jitkellmu fuq palk, anke jagħmlu presentations ġo l-iskola, hemm min qed jibża' u hija xi ħaġa ta' importanza li naqgħu ħafna marki aħna bħala studenti bil-mod kif nippreżentaw ruħna quddiem grupp ta' nies. Zach li jinsab fl-ewwel sena tal-Junior College daħal għal dan il-proġett flimkien ma' Leonardo Distinto, Luke de Guara u Genevia de Gabriele. Il-logħba tinsab fuq il-website cardsunitemt.com. Mela għandek 30 karta li hija ħfief. Tuħu waħda minnhom, eżempju jgħidlek high five a stranger. X'in tagħmel li jgħidlek fuq il-karta taqla punt. U mbagħad għandek il-medju li taqla 3 punti skont x'għandek miktub, u mbagħad għandek id-diffiċli li taqla 5 punti. U min jaqgħet 15-il punt l-ewwel jerbaħ. Nitqala waħda hija tad-diffiċli żgur għaliex trid tmur quddiem post pubbliku u trid tajjed li jerbaħt il-lotterija quddiem kulħadd u tifraħ u ġibli xi ħadd jipprova jifraħ miegħek sabiex terbaħ l-5 punti. Minn 2 il fuq jistgħu jilagħbuha. Il-proġett tal-Junior Achievers jgħin li żgħażagħ jiskopru t-talent imprenditorjali tagħhom. Zach jemmel li l-proġett ikompli jgħin studenti bħalu ikomplu fil-linja li jixtiequ jagħmlu karriera minnha il-marketing.